Il-kunjatu Tejdrin Delija Emanuel J. Galja qal li l-wiċċ il-ġdid ta' Elksborg mhux sforz biżżejjed biex il-Partit Nazzjonalista jagħmel il-progress meħtieġ. Dan qalu f'artiklu ta' opinjoni pubblikat fil-ġurnal The Malta Independent fejn analizza r-riżultat tal-aħħar elezzjoni ġenerali u l-isfidi li skontu għandu qudiemu l-Partit Nazzjonalista. Galja qal li minkejja li l-Partit Nazzjonalista qed jipprova jibni narrattiva madwar il-wiċċ żagħżugħ ta' Elksborg dan waħdu mhux biżżejjed biex ibiddel ir-riżultat elettorali tal-partit. Huwa argumenta li l-Partit Laburista reġa' kiseb ammont sinifikanti ħafna ta' voti filwaqt li l-bidla fil-persuna li tmexxi lill-PN ma tfissirx awtomatikament li l-votanti se jduru lejn il-Partit Nazzjonalista. Skontu il-voti li nfirxu fl-aħħar elezzjoni ma kinux riżultat ta' tkabbir reali għall-Partit Nazzjonalista. Fl-artiklu tiegħu Galja qal ukoll li l-Partit Nazzjonalista jrid jirrikonoxxi li ma jistax jibqa' jiddependi biss fuq il-passat jew fuq kritika kontinwa lejn il-gvern.